F'diskussjoni pubblika ġiet diskussa l-importanza tal-bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol anke fid-dawl tal-pandemija li laqtet lid-dinja u li bidlet il-mod ta' kif ħafna jaħdmu. Għal din id-diskussjoni organizzata mill-Musec kien hemm preżenti l-Ministru fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru Carmelo Abela li spjega kif sal-bidu ta' Awwissu tas-sena 2022 f'pajjiżna wkoll trid tkun ġiet introdotta d-direttiva tal-Unjoni Ewropea tal-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħin liberu. Stqar li għalhekk pajjiżna ser ikun qed jidħol f'fażi ta' diskussjoni sabiex jara l-effetti tagħha. Ninsabu wkoll fi stadju ta' konsultazzjoni, fi stadju fejn imbagħad jittieħdu deċiżjonijiet kif se nimplementawhom u anki naturalment l-affarijiet li jmorru mal-finanzi ta' ċertu miżuri, però id-direttiva li darba għaddiet minn naħa tal-Unjoni Ewropea tidħol fis-seħħ mbagħad sal-bidu ta' Awwissu tas-sena 2022. Din id-direttiva ser tkun importanti anke fid-dawl li l-pandemija bidlet il-mod ta' kif isir ix-xogħol. Il-professur Godfrey Baldacchino mill-Università ta' Malta spjega kif fejn qabel il-maġġoranza tal-ħaddiema kellhom spazju separat fejn jagħmlu x-xogħol u jqattaw ħin mal-familja, issa ħafna ħaddiema qed jispiċċaw jaħdmu aktar mid-dar. Id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment ta' Relazzjonijiet Industrijali u x-xogħol Diane Vella Muscat spjegat kif fejn ikun hemm nuqqas taqbil dwar arranġamenti ta' kif isir ix-xogħol, l-aqwa mod ta' kif tinstab soluzzjoni hija billi jkun hemm dialogu tajjeb bejn il-ħaddiem u min iħaddem.